Żvolta oħra fil-battalja li għaddejja bħalissa fil-qalba tal-Labor hekk kif il-klikka ta' Muscat fl-amministrazzjoni Laburista qed tibqa' timbottaħ biex hu jikkontesta l-MPs. Dan meta il-Prim Ministru lanqas biss kelmu iżdissa Muscat qed jgħid illi qed jaħsibha għaliex fi kliemu stess ma jistax jinjora lin-nies. F'kummenti lil Malta Today Joseph Muscat qal li ma jiskludi xejn u ma jistax jgħid se jiġri, iżda l-verità hi li l-pressjoni mill-klikka tiegħu qed tkun kbira f'kull livell tal-Partit Laburista, tant illi l-klikka ta' Abela kella tbaxxi rasa. Muscat fil-fatt fil-ebda mument ma semma Robert Abela jew irrefera għal xi komunikat min-naħa tal-Prim Ministru għal biss illi kellmuh nies mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. L-eks Prim Ministru li fl-2019 kien ittimbrat bħala il-korrott tas-sena mill-OCCRP tenna li fl-aħħar 24 siegħa inħoloq dak illi huwa sejjaħ panic propju minħabba li l-esponent veteran Manuel Kuxkieri ħeġġeġ lin-nies sabiex jappoġġjaw il-kandidatura ta' Muscat għall-MPs. Ma nistax ngħid ħajjiġri u ma jiġrix, ma kienx qiegħda fuq il-prijorità tiegħi għax illum il-ġurnata għandi il-prattika tiegħi, imma ovvjament ukoll in-nies ma nistax ninjurhom, jiġifieri issa naħseb ftit imma kienet xi ħaġa li kif qed il-ħabib tiegħi Manuel Kuxkieri tafali naqra spoke in the wheels mod friendly ta' ġifieri wkoll. Lura fis-27 ta' Ġunju li għadda, Joseph Muscat kien stqar ma' Net News illi ma kellu ebda intenzjoni li jikkontesta l-Parlament Ewropew u allura aktar iqumu dubji dwar x'wassal biex Muscat jikkunsidra r-ritorn tiegħu fil-politika. Teskludi li se tikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew? M'għandi l-ebda intenzjoni. Intant mistoqsi jekk il-kandidatura tiegħu toħloqx problema għal Partit Laburista huwa qal li fil-konfront tiegħu qed issir vendikazzjoni. Dan l-affarijiet kollha daħlu fil-konsiderazzjoni fl-aħħar 24 siegħa x'inħolgħu nara panik mingħajr ma kontx qed nistenni ngħidlek il-verità. Wara li fl-2019 kellu jirriżenja minn mexxej tal-Labor u minn Prim Ministru f'nofs il-kriżi li kien xeħet il-pajjiż fiha u t-taqbid fil-kuruturi ta' Kastilja, Joseph Muscat issa qed jiġi mbuttat sabiex jikkontesta din l-elezzjoni Ewropea. Muscat kien diġà serva bħala membru parlamentari Ewropew bejn l-2004 u l-2008. Suċċess li wasal wara diversi snin ħeġġeġ lin-nies iħassru l-vot tagħhom għar-referendum ta' sħubija fl-Ewropa meta kien għadu jimmilita bħala ġurnalist ma' Super One.